Id-deputat nazzjonalista Ivan Bartolo ddikjara li l-iskema ta' qlieħ minn fuq dar in-nies li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista f'Xirjiet hija xi ħaġa f'posta. Fuq l-istazzjon nazzjonalista Ivan Bartolo ddefenda l-beħ tax-xirjiet li qed jorganizza l-Partit Nazzjonalista u li minnhom qed jagħmel qlieħ. Għaliex aħna qegħdin nagħmlu xi ħaġa f'posta u qegħdin naqilgħu persentaġġ minn dik ix-xirja. Id-deputat nazzjonalista Ivan Bartolo kien tkaża b'dan l-istazzjoni xirrapporta li l-Partit Nazzjonalista qed jaqla 15% fuq kull xirja li qed ibih f'dawn iż-żminijiet tal-pandemija. F'artiklu fuq l-Independent id-deputat li fl-aħħar xhur iddeskriva l-partit tiegħu stess li spiċċa Borx Ġebel ipprova jiġġustifika din l-iskema tax-xirjiet mid-dar ċentrali li fihom ibih il-bajt, il-lanet tal-corn beef u ton taż-żejt u ħobża mqatta. Qal li l-Partit Nazzjonalista qed jitma' l-eluf ta' nies u jgħin lil vulnerabbli. Iżda d-deputat nazzjonalista naqas milli jsemmi li dawn ix-xirjiet huma bil-flus. Il-viċi kap tiegħu stess, Robert Arrigo, kien ammetta li l-Partit Nazzjonalista qed jagħmel qlieħ minn dawn ix-xirjiet. Hallo. Hallo, biex nordna mix-xirjiet li qed tirreklamaw hekk jogħġbok. Okay, b'liema xirja plistri. Ta' 75. Ma daw imorru għall-partit? Mhux kollox, mhux kollox. Ma laqgħu 15%, ġifieri naqgħu 10 euros minna. Intant fuq l-istazzjon nazzjonalista Ivan Bartolo ġiet fil-sinu wkoll inizjattiva li tagħti wens lin-nies anke f'dawn iċ-ċirkostanzi straordinarji li qed ngħixu fihom minħabba l-pandemija. Bartolo kritika l-infjorata u staqsa x'gost fiha. Titħaqux vera huwa tad-daħ. F'dan iż-żmien surreali meta inti din ħadd ma qed tidħol il-belt, ġifieri tista' tara fuq l-internet u tixgost fiha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.